B'investiment ta' kważi 130,000 euro ġie inawgurat ground ġdid f'Ivesite fil-Junior College. Il-proġett saru tmexxa mill-Kunsill Studenti Junior College li hu immexxi mill-Għaqda Studenteska Pulse u tħallas mill-Gvern ċentrali bil-għajnuna tas-Segretarjat Parlamentari għall-Isports. Il-kaxxiera tal-Kunsill Brittany Aġus qalet li minkejja x-xewqa li dejjem kien hemm mill-istudenti l-ebda kunsill qatt ma seta' jidħol għal din l-ispiża waħdu. Dan huwa proġett kbir li kien imwiegħed ħafna snin ilu u l-Pulse fil-KSJC irnexxielu iwettaq dan il-proġett. Issa dan il-proċess għenuna ħafna kien hemm kontribuzzjoni mingħand il-Gvern tal-proġett sewa madwar 128,000 euro. Il-President tal-Kunsill Isaac Koroma li taħt it-tmexxija tiegħu sar il-proġett qal kif l-ewwel priorità l-użu tal-ground ser ikunu l-istudenti attwali. Issa li huwa miftuħ l-istudenti issa jibdew jiġu jibbenefikaw minnu fil-flis tagħhom kif ukoll nies li mhumiex qed jistudaw dan il-kulleġġ jistgħu jiġu wkoll u jibbukjaw time slots u jkun jistgħu wkoll jużaw dan il-ground fil-ħin li jixtiequ huma wkoll. Is-Segretarju Parlamentari għall-Isports Clifton Grima tkellem dwar l-istrateġija ewlenija tal-Gvern fl-isports dik li x'darba Malta tniżżel isimha fuq midalja tad-deheb fl-Olimpjadi.